Il Primo Ministro Roberta Bella uża xandir nazjonali sabiex jati l ewwel reazzjoni tijaw għal rizultat elettorali. Iżda flebda ħin ma' ammetta illi tilef il maġġoranza assoluta li kellu. F'messaċ qasir il-Prim Ministru flebda ħin ma' għalix kien id-distak bejn iż żewġ partiti u ftit tal-momenti wara tela lejn iċ-ċentru tal tal voti Hawnhekk il-Prim Ministru intlaqa' minn tiżbit wajad kbir, iżda l-kru net news innota li f'nofs din l-atmosfera spikkaw l-espressjonijiet fuq l veteran veterani tal-partit laburista li bdow juru sens ta' dizappunt għal fat li jiddistak bejn il-partiti naqas b'mod drastiku. Intant, meta faċċjat bil-mistoqsijiet ta' News, il-mexej tal-Labor insista li l-vantaċ li għandu l-partit laburista u għarreb minn minnkej għal fat li jiddistag kifet jiejdu l-ġurnali kważi sfaxxa kompletament. ċinu jiddistag? Permetti li għarreb ħasoda illi tiġi f'nofs leġislatura għallura għanda l-importanza tagħha. tenna li jirriżultat iwassal messaġġ ċar. Messaġġ li l-Prim Ministru ma rridx jispjegaħ. tal hija rebħa soda, hemm messaġġ ukoll li joħ riżultat, li Meta mistoqsi minn din il-Kamra tal-aħbarijiet kif dawn iċ-ċifri se jkun qed jaffettwaw ir-riżultati tal-Kunsilli Lokali b'dan ix-xift fil-voti, huwa njora totalment id-domandi. Kif taħseb li dan ix-xift fil-voti se jaffettwa l-Kunsilli Lokali? U minnkeja li huwa ċar li rezultatet jirrifletti ħafna anqas fiduċja fil-Partit Laburista, Roberta Belastqar li għadu jrid jara r-riżultat tal-elezzjoni. M'għandek ma il reazzjoni tiegħek għall fat li t fil-Parlament Ewropew? Naturalment nitkellmu meta jkun hemm ir-riżultat tagħhom. Skomdu għall-aħħar wara din id-disfatta għalih u baqa jinjora totalment il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Għandek ma tinixxi nu n-numru ċifra skont il-Partit Laburista. U fil-waqt li għal darbu ħrappella għal kalma sentiment fi s-sala talat tal-voti fin-naxxar kien kollo xa partikan. Buffiċjali u aġenti tal-lejber jiġu fl-liden meta tafħim minnom eskalat sew temperatura